Il-Bank of Valletta qal li jinsab fiduċjuż li qabel itemmi relazzjoni li għandu mal-bank ING f'Diċembru li ġej se jassigura relazzjonijiet bankarji alternattivi. Fi stqarrija l-bank irrefera l-stqarrija pubblikata mill-bank fuq il-Borża ta' Malta u għal rapporti fil-medja fejn stqar li deċiżjoni tal-Corresponding Bank ING li jtemm ir-relazzjoni tiegħu mal-BOV għandha titqies f'kuntest fejn il-Banek Internazzjonali qed inaqsu s-servizzi bankarji korrispondenti tagħhom mad-dinja kollha. Il-bank qal li din hija parti minn eżerċizzji ta' tnaqqis ta' riski li qegħdin iseħħu fl-industrija bankarja wara firxa ta' fallimenti fil-ġlieda kontra l-ħassil tal-flus l-aktar fl-Ewropa. Qal li ġurisdizzjonijiet żgħar bħal Malta qed jintlaqtu b'mod partikolari peress li negozju li jiġġenera mhux biżżejjed biex ikun ta' interess għal banek il-kbar minħabba riski u l-ispejjeż ta' konformità. Il-Chairman tal-Bank of Valletta, Sur Deo Xerri, iddikjara li l-bank qis li huwa kruċjali li jkun hemm netwerk ta' banek korrispondenti li joffru servizzi fil-muniti internazzjonali ewlenin bħad-dollaru Amerikan. Għal il-bank żied l-isforzi tiegħu biex isib arranġamenti alternattivi biex joffru dawn il-muniti. Is-Sur Xerri sostna li l-Bank of Valletta għaddej minn programm ta' trasformazzjoni bilan li jnaqqas il-profil ta' riskju tiegħu u jsaħħaħ l-istrutturi, is-sistemi u l-politika tiegħu kontra reati marbuta mal-ħasil tal-flus. Spjega li dan huwa programm ta' bidla ewlieni li qed jitwettaq taħt il-gwida ta' żewġ kumpaniji globali ta' konsulenza. Il-Bord tad-Diretturi tal-Bank qal li huwa fiduċjuż li dan il-programm se jippermetti lil bank jassigura relazzjonijiet bankarji korrispondenti alternattivi ħafna qabel mal-kontijiet mal-ING jingħalqu f'Diċembru li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.